Il-pożizzjoni ġeografika ta' Malta ma teliminax il-possibilità ta' terremot. Fil-fatt tul l-istorja ta' gżieritna seħħu 7 terremoti li kkawżaw imwiet u ħsara kbar. Dan minbarra t-teżiżiet li nħassu minn żmien għal żmien riżultat ta' terremoti fl-ibħra madwar Malta u Għawdex. Konxju minn dan ir-riskju bejn il-ħamis 3 u s-sibt 5 ta' Settembru, id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili se jwettaq eżerċizzju ta' simulazzjoni f'każ li tinqala' emerġenza minħabba terremot. Dan l-eżerċizzju se jkun qed jibda ġewwa il-Pjazza tax-Xewkija u jkompli f'barriera fil-Qorti Għawdex kif ukoll f'inħawi oħra f'Malta fosthom Fajn Tuffieħa. F'konferenza tal-aħbarijiet il-kap tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili Ġorrizzo spjega kif il-ħin għar-rispons mill-bidu tas-simulazzjoni huwa kruċjali. F'dan l-eżerċizzju se jkunu involuti ma' 300 ruħ, fosthom 100 persuna li f'din is-simulazzjoni se jiġu evakwati mill-periklu. It-taħriġ dejjem huwa tajjeb. It-taħriġ se jkun ċans li wieħed jara l-awtoritajiet jaħdmu flimkien. Nafu li f'każ ta' emerġenza ħafna drabi mhux biss is-civil protection li jkunu involuti, jkun hemm involviment tal-Pulizija, Armata, l-Health Department, NGOs. Juri wieħed ikun jista' jipprova u jittestja dawn l-awtoritajiet kollha jaħdmu flimkien f'emerġenzi bħal dawn. Rizzo spjega kif dan l-eżerċizzju se jipparteċipaw ukoll id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili ta' Sqallija. Dan fid-dawl li dan l-eżerċizzju se jkun qed isir minn fondi Ewropej miksuba biex tissaħħaħ il-kooperazzjoni bejn korpi dixxiplinati f'Malta u dawk fl-Italja. Il-pubbliku huwa mħeġġeġ li jsegwi dawn l-eżerċizzi biex jitkabbar l-għarfien, iżda qed isir appell biex jiġu osservanti d-direttivi mill-uffiċjali fuq il-post.